Id-Diviżjoni għat-Tindief u l-Manutenzjoni għadha kif investiet mal-250,000 f'xiri ta' makkinarju ġdid li se jiffaċilita l-ġbir tal-iskart u l-manutenzjoni tal-Belt Valletta, kemm fl-inħawi kummerċjali u anke f'dawk residenzjali. 200,000 euro ntefqu f'makkinarju tal-ġbir tal-iskart li huwa iżgħar u mfassar skont dimensjonijiet stabbiliti mill-att dwar il-ġbir tal-iskart mill-belt. Qegħdin naddattaw il-makkinarju li għandu jkun hemm għall-Belt Valletta, ġifieri m'għadux aċċettabbli li naraw trakkijiet kbar jiġbru l-iskart imma naraw trakkijiet moderni bħalma naraw fi bliet oħrajn Ewropej li huma vannijiet żgħar li jiġbru l-iskart. U mbagħad ikollna ovvjament transfer station il barra mill-Belt Valletta fejn dak l-iskart jiġi depożitat ġo trakkijiet oħrajn. Dan fil-waqt li d-Diviżjoni qed tieħu ħsieb ukoll il-manutenzjoni u ż-żamma tal-belt bħal twissija ta' bollards tat-toroq, iż-żamma ta' kontenituri tal-iskart u oħrajn. Partikolarment fiż-żona kummerċjali fiċ-ċentru tal-Belt Valletta fejn qegħdin naraw issa t-tiswija tal-pavimentar, naraw tiswija ta' dawl dekorattiv, tiswija ta' affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-injam ħanejdu hekk, lakki prattikament huwa lakki u nisbaw ukoll fejn ikun hemm bżonn li dawk l-affarijiet żgħar li għamlu differenza kbira fl-estetika tal-Belt Kapitali tagħna. U wara li kien responsabbli minn Valletta 2018, is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista issa huwa nkarigat mis-sostenn ġenerali tal-Belt Valletta. Sostenn li jmur lil mill-legat kulturali, infrastrutturali u estetiku tal-kapitali tagħna li fuq kollox hija fost l-uniċi bliet kapitali fid-dinja li hija kollha kemm hi sit tal-Wirt Dinji tal-UNESCO. Da l-investiment ħajjin biex inkomplu fejn bdejna u dak biss kien il-bidu biex il-Belt Valletta nibqgħu ngawdu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Owen Bonnici fakkar fir-riġenerazzjoni assoluta li għaddiet minnha il-belt fl-aħħar snin. Riġenerazzjoni li ġabet magħha sfidi ġodda li l-Gvern laqa u mal-ewwel indirizza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.